Il-Kamra Tal-Kummerċ u l-Intrapriża laqgħet id-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Prim Ministru Robert Abela fejn fissrithom bħala qarja friska li jawguraw tajjeb għall-futur. Fis-sarja l-Kamra notat li l-Prim Ministru qiegħed jagħtwa diversi rakkomandazzjonijiet li għamlet l-ġimgħa l-oħra fl-laqgħa li kellha ma' Dr Abela, fosthom il-ħolqien ta' portafoll għall-governanza kif ukoll kumitat tal-kabinett dwar l-istess suġġett. Il-Kamra qalet li l-azzjonijiet konkreti li ttieħdu fl-aħħar jiem jirriflettu l-istqarrija tal-Prim Ministru li l-Gvern tiegħu u l-Kamra jinsabu fuq l-istess binarju dwar din il-prijorità importanti għall-pajjiżna. Qalet li tinsab sodisfatta li s-suġġett tal-governanza tajba qiegħed jingħata l-attenzjoni li jistħoqlu mill-kabinett. Innutat ukoll ir-riżenja ta' Ġustin Karwana minn Ministru għal sigħat biss wara li ħarġu l-allegazzjonijiet dwar żewġa. Qalet li dan jibgħat sinjal b'saħħtu ta' tolleranza żero lejn kull imġiba li tista' ma tkunx ta' livell mixtieq. Saħqet li l-mexxija tal-pajjiż għandhom jinżammu kontabbli ta' emilhom u l-azzjoni b'saħħitha li ħall Prim Ministru Abela f'dan ir-rigward intlaqet tajjeb ħafna. Il-Kamra Tal-Kummerċ laqgħet ukoll id-dikjarazzjoni tal-Ministru Aron Farrugia li jippubblika r-reġistru tal-laqgħat kollha li jkollu ma' dawk kollha involuti fis-settur. Qalet li dan jippromovi t-trasparenza u l-governanza tajba u ċertament hija d-direzzjoni li l-amministrazzjoni tal-pajjiż trid tħares lejha. Bl-istess mod laqgħet id-dikjarazzjoni tal-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Bajrin Camilleri li kull allegazzjoni għandha tiġi investigata. Waqt li laqgħet dawn il-miżuri awgurat li dawn l-inizjattivi ta' min ifaħħarhom ma jibqgħux prerogattiva ta' ministri individwali, iżda għandhom jinfirxu mal-amministrazzjoni kollha. Waqt li esprimiet livell ta' ottimiżmu kawt għaliex qalet li imbosta rakkomandazzjonijiet li l-Gvern jeħtieġ jieħu, qalet li ċertament id-deċiżjonijiet li ttieħdu diġà jawguraw tajjeb għall-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.